ninsabu ftit biss il-bot mill-miliet u l-attivitajiet u l-festini ta' matul dan iż-żmien irrankaw sew. Dan kif issa fadal biss 5 ijiem mal-festa tal-miliet. Żmien illi fih il-festini u ċelebrazzjonijiet joffru varjetà ta' ikel tradizzjonali tal-miliet kif ukoll xorb. U għalhekk bosta huma dawk li meta jiltaqgħu ma' xi qraba jew ħbieb jieħdu drink flimkien biex jiċċelebraw dawn iż-żminijiet ta' festi. Kien għalhekk illi l-pulizija għat-tielet sena konsekuttiva għażlu li jinżlu fit-toroq biex iwaqfu numru ta' karozzi u jtuhom fuljett informattiv biex ifakru l-sewwieqa ħalli f'dawn iż-żminijiet jekk ikunu ser jixorbu ma jsuqux. Mela ovvjament iktar da żminijiet ta' festi jkun hemm ħafna iktar gatherings u events, ovvjament u parties u ħruġ allura aħna nissuġġerixxu speċjalment iktar minn qatt qabel da żminijiet biex ikun hemm min ħajjixrob ma jsuqx ovvjament. Din l-inizjattiva saret ftit jiem biss wara li ġiet imnedija il-kampanja Don't Drink and Drive illi tiffoka fuq il-periklu tas-sewqan meta individwu ikun taħt l-influenza tal-alkoħol. Din il-kampanja hija mibnija primarjament biex tinħoloq kuxjenza fost is-sewwieqa kollha biex jiġu evitati inċidenti fit-toroq tagħna. Kampanji dwar is-sigurtà fit-toroq u kampanji kontra x-xorb u s-sewqan isiru matul is-sena kollha, però f'dan l-istaġun tal-festi jeħtieġ ħidma aktar effettiva, kif spjegalna is-Surġent Michael Zara. Għal dal-aħħar 3 snin qed nagħmlu naqra road check minn qab differenza kif qegħdin taraw warajja kollegi tiegħi qegħdin iqasmu fuljett żgħir fuq biex dak li jkun ma nissuġġerixxu biex ma jixrobx jsuq u anke qegħdin nagħtu token żgħir fuq awareness ukoll. Flimkien mal-fuljetti il-pulizija jappellaw biex is-sewwieqa ma jsqux bi spidoli u biex ma jħallux affarijiet fil-karozza hekk kif dawn jistgħu faċilment jinsterqu. L-appell jibqa' sabiex f'dawn iż-żminijiet kulħadd jiċċelebra il-festi tal-miliet flimkien b'mod sigur u jekk tkun ser tixrob u trid tiċċaqlaq minn post tal-ieħor uża diversi servizzi li huma aċċessibbli u ftakar li jekk se tixrob u s-suq tkun qed tpoġġi kemm lilek innifsek kif ukoll lil dawk ta' madwarek fil-periklu. Wieħed irid iżomm f'moħħu illi l-inċidenti ta' traffiku sfortunatament isiru aktar possibbli meta persuna tkun qed tissuq taħt l-influenza tal-alkoħol għaliex dan jaffettwa il-livell ta' konċentrazzjoni waqt is-sewqan.